Is-sena li għaddiet, l-Awtorità Maltija għal protezzjoni tal-embrjun irċiviet numru rekord ta' applikazzjonijiet għal proċeduri differenti ta' tqala assistita. Fil-fatt l-Awtorità approvat 1510 talbiet li tfisser żieda ta' 68% fuq it-talbiet li kienu saru fl-2021. Fost it-talbiet li saru kien hemm dawk għaċ-ċikli tal-IVF. Matul is-sena 2022 kien hemm 274 ċiklu ta' IVF li riżultaw f'90 tqala. Minn dawn twildu 32 tarbija waqt li 44 tqala oħra għadhom għaddejjin. Dan ifisser li l-medja ta' take home baby rate is-sena l-oħra kienet ta' kważi 28% li tfisser żieda ta' aktar minn 7% meta mqabbel ma' sena qabel. Dan ħareġ mir-rapport annwali tal-istess awtorità li ġie ippreżentat lid-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn. Bil-proċedura ta' IUI meta issir inseminazzjoni direttament fil-ġuf tal-mara irriżultaw 5 każijiet ta' tqala bl-isperma tal-missier waqt li 3 każijiet oħra ta' tqala irriżultaw minn donazzjoni tal-isperma minn terzi. F'dan ir-rapport ħareġ li s-sena l-oħra ġew approvati 23 donatur tal-isperma barranin għall-użu f'Malta. Id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn faħħar il-ħidma għaqlija tal-awtorità li żdiedet is-sena li għaddiet b'riżultat tal-emenda tal-liġi li ddaħlu fis-seħħ fl-ewwel mittjum tal-leġislatura l-ġdida tal-Gvern. Chris Fearn fakkar li dawn l-emendi taw l-opportunità lill iżjed individwi jsiru ġenituri permezz tal-estensjoni tal-età tan-nisa eliġibbli għal proċessi tal-IVF u legalizzazzjoni tal-PGTM. Id-Deputat Prim Ministru feraħ lil ġenituri tal-477 tarbija li twildu mis-servizz tal-IVF waqt li kompla jisħaq fuq l-impenn tal-Gvern f'dan il-qasam.